Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li mid-bassir ta' tkabbir tal-ekonomija Maltija ppubblikat fl-aħħar sigħat mill-Kummissjoni Ewropea joħroġ messaġġ ċar dwar x'qalu l-partiti politiċi f'pajjiżna dwar il-proposti tagħhom. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-ekonomija ta' pajjiżna fis-sena li għadda kemm spiċċat kibret b'1%. Din is-sena se tikber b'1.5% waqt li s-sena d-dieħla se tikber b'2%. Il-Partit Nazzjonalista bbaża l-programm elettorali tiegħu fuq iċ-ċifri li ħareġ bihom u li huma differenti. Fejn qed jistma li fis-sena li għadha kemm għaddiet kien se jkollu tkabbir ekonomiku ta' 1.2%, din is-sena 2.3% u s-sena d-dieħla tkabbir ekonomiku ta' 2.4%. Joseph Muscat qal li f'termini ekonomiċi hemm baħar jaqsam bejn iċ-ċifri maħruġa mill-Kummissjoni Ewropea u l-Partit Nazzjonalista. Ifisser li l-underlying assumptions tal-programm ekonomiku finanzjarju tal-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma flawed, ma jistawx isiru. Jekk isiru, anzi hemm 3 eventwalitajiet jekk il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni li ġejja. U l-eventwalitajiet huma dan: jew ma jwettaqx dak li qed iwiegħed, jew jifqa' l-kaxxa ta' Malta, jew jidaħħal taxxi ġodda. Dawk huma l-uniċi 3 eventwalitajiet illi jistaw isiru. U għaliex il-projections ekonomiċi maħdumin internament fiħdan il-Partit Nazzjonalista issa mill-ġdid għadhom kif ġew ipprovati illi huma marru haywire. Illi dawn huma projections haywire, huma projections li ma jaqblux ma dak illi qegħdin jgħidu saħansitra il-Kummissjoni Ewropea. Qal li b'differenza gvern ġdid ibbaża l-costings tiegħu fuq ċifri tal-Unjoni Ewropea u l-Fond Monetarju Internazzjonali. Id-differenza x'inhi? Id-differenza hija li meta aħna wasalna biex għamilna il-costings tagħna, meta aħna wasalna sabiex tajna il-projections tagħna tkabbir ekonomiku, kellna l-faċilità interna li nistgħu noqogħdu fuq l-esperti tagħna. Minflok għażilna illi noqogħdu fuq l-istatistika tal-Kummissjoni Ewropea u l-projections tal-IMF bit-tajjeb u l-ħażin kollu tagħhom. U dan wassalna għal programm elettorali li huwa konkret, li huwa realistiku u li huwa costed. Qal li meta ġew ppreżentati l-wiegħed elettorali tal-Partit Nazzjonalista bi spiża ta' 1.1 biljun euro fuq 5 snin, il-Partit Laburista issorprenda għax ma marx għall-politika tal-irkanti u ħareġ pakkett ta' proposti li jswew inqas 732 miljun euro. Aħna ma rridux nabbu piżijiet ġodda fuq l-ekonomija Maltija. Irridu li nkunu realistiċi u rridu li dak li qegħdin iwedu nkunu ċerti illi nistgħu dan il-proposti qegħdin iwettquhom. Għax dawn il-proposti jistgħu jitwettqu permezz ta' tkabbir ekonomiku illi mhux qegħdin nipprevedu aħna imma qed jipprevedu kemm l-istituzzjonijiet Ewropej kif ukoll l-IMF. Min-naħa l-oħra, il-Partit Nazzjonalista għamel l-istess assumptions. Dik li il-pakkett ekonomiku li qed jipproponi ħajkun iffinanzjat mit-tkabbir ekonomiku. Il-problema hija waħda. L-assumptions ekonomiċi tal-Partit Nazzjonalista mhuma xxerjati minn ħadd. M'hemm l-ebda istituzzjoni internazzjonali li qiegħda taqbel magħhom. Qed jgħidulhom mhumiex realistiċi. Qal li fid-9 ta' Marzu l-poplu għandu għażla ċara ħafna. Għandu għażla bejn il-politika tas-soltu li twiet kollox lil kulħadd, il-politika tal-irkanti, jew inkella politika ġdida u serja fejn nipproponu biss dak li aħna konvinti li nistgħu nwettqu. Għandna wkoll għażla ċara bejn fuq naħa partit fil-gvern preżenti illi qiegħed jipproponi pakkett li għandu il-financials tiegħu, għandu l-projections tiegħu li huma flawed, huma skorretti. U li jfisser li jekk jerġa' jiġi elett ħajkollu waħda minn 3 options. Jew ma jwettaqx dak li qed iwiegħed, jew inkella jisbanka l-kaxxa ta' Malta, jew inkella iżid it-taxxi. Min-naħa l-oħra, programm ċar bbażat fuq stimi internazzjonali li jista' jiġi finanzjat u li huwa realistiku. U għalhekk li gvern ġdid jekk jingħata fiduċja kapaċi jagħmel biċċa xogħol aħjar f'Malta u fl-Ewropa bil-punti ta' ftehim li jesistu llum il-ġurnata. Nemmen li għandna l-abilità politika, il-ħila u l-enerġija biex inkunu aktar proattivi fl-Aġenda Ewropea fosthom fl-oqsma ta' drittijiet tal-konsumatur, is-suq intern u t-turiżmu temm jgħid il-mexxej Laburista.